Nispieda nissa lil Mario DeMarco jagħmel l-interventi wara lil Simon Bizzuti. Mr. President, Aziz Kapi, Chikap Segretarju Ġenerali. Dan il-Kunsill Ġenerali qiegħed isir fi żmien importanti u delikat għall-partit fejn iridu neżaminaw u naraw mhux biss fejn wassalna il-partit iżda x'ifisser illum li tkun nazzjonalista u li tħaddan il-prinċipji tal-Partit Nazzjonalista. Il-mixja li ħadna dan il-partit wasal lil dan il-partit biex isir indipendenti, demokratiku, Ewropew u modern. Ma kienx mixja faċli, iżda bil-fiduċja tal-poplu warajna sur President imxejna t-triq tal-progress u magħna mexa l-poplu. Pajjiżna nbidel mill-lejl għan-nar, il-poplu nbidel mill-lejl għan-nar. Inbidlet il-mentalità, inbidlu l-aspirazzjonijiet, inbidlu l-istili tal-ħajja li ngħixu, inbidlet is-soċjetà, inbidlet il-kultura. Hemm min jgħid li nbidlu wkoll il-valuri. Illum aħna sirna parti minn dinja globalizzata bit-tajjeb u ħażin li dan ġib miegħu. Din il-bidna ġibniha aħna. Ftaħna l-bibien tal-edukazzjoni, tal-libertà tal-espressjoni, tal-pluralizmu fix-xandir, tat-teknoloġija u tal-liberalizzazzjoni fl-ekonomija u mandu jiddispjaċina qatt ta' dan. Iżda li l-mixja waslet il-partit tagħna f'salib it-toroq. Jekk ma noqgħodux attenti nirriskjaw li l-partit jieħu triq u l-poplu jieħu triq oħra. Hemm bżonn li naqraw is-sinjali ta' żminijiet. Il-partit biex jibqa' rilevanti jrid jraġġorna ruħu fil-ħsieb u jinbidel. Jinbidel mhux billi jarmi l-valuri demokristjani, anzi ridu nsaħħu dawn il-valuri fil-kuntest tas-soċjetà tal-lum. Insaħħu l-valuri jpoġġi l-bniedem fiċ-ċentru tal-ħsieb. Insaħħu l-valur li s-suq jaħdem għall-bniedem u mhux il-bniedem għas-suq. Insaħħu d-drittijiet tal-bniedem li għadina kienu u jibqgħu sagrosanti. Aħna ma nkellmux fuq klassi għaliex għalina ma teżistix klassi ma jeżisti l-bniedem. Dawn huma l-valuri li saruna bħala pajjiż, bħala nazzjon u bħala partit. U dawn il-valuri rridu jibqgħu jiggwidawna fl-għażliet tagħna u fil-bidliet li rridu nkomplu nġibu iżda f'kuntest ta' soċjetà u poplu li qed jinbidel. Il-ħajja li qegħdin ngħixu fiha iġġib sfidi ġodda fuqna, iġġib sfidi fuq l-individu, fuq il-familji tagħna, iġġib idea ġodda. Irridu narfu dawn l-isfidi u naddottaw il-politika tagħna lihom fil-kuntest tal-valuri tagħna. Jekk ma nhomx hekk, dan il-partit, l-aktar partit demokristjan antik fl-Ewropa, isir antikwat. Sur President, l-idealizmu huwa sabiħ, iżda fil-ħajja tal-politika hija real politik li tgħod. Biex dan ma jseħħx, irridu nassiguraw li l-partit jibqa' jagħti spazju lill-elementi konservattivi però wkoll l-elementi liberali ta' dan il-partit. Aħna qatt ma konna partit konservattiv. Dawn iż-żewġ elementi taw li l-partit tagħna l-bilanċ għaliex dejjem nixxilna nibnu fuq it-tajjeb tat-tnejn. Ftit ilu ktieb li aħna partit with our heart in the right place, but with a center left way of doing things. Dan huwa l-bilanċ li qegħdin nirreferu għalih. Innexxilna nsibu bilanċ fuq ħafna issues. L-ixtra d-diforzju kienet iżjed problematika, għax bħal donnu dawn iż-żewġ elementi importanti tal-partit ma sabux art komuni. Iżda llum hemm art komuni. L-importanza tal-valur tal-familja. Li tul il-referendum żewġ kampijiet qablu magħha. Il-valur tal-familja jibqa' japplika minkejja tħul tad-divorzi ġewwa pajjiżna. Anzi jassumi rilevanza akbar. Iżda ma nistgħux ninjoraw din ir-realtà. U rridu nadattaw dan il-valur fil-kuntest ta' din ir-realtà. Fl-istess ħin irridu għalhekk ukoll naġġornaw il-pożizzjoni li kien ħal partit fuq id-divorzju sabiex jirrifletti r-riżultat tar-referendum għaliex aħna fuq kollox u qabel kollox partit demokratiku Kristjan. U għażbal jekk minħassu jew qed iħossu esklus mill-partit. Irridu nirrikonċiljaw ma' min ħassu jew qed iħossu divorzjat minn dal-partit. U bl-ikbar umiltà noħorġu l-ħqid tal-biberija. Il-politika tagħna dejjem sawarnija fuq l-ħsieb
il-sepli ġbajnieħ minn konsultazzjoni wiesa, minn dialogi li konna namlu internament fil-partit tajna spazju li l-nies jiżviluppaw l-ħsieb u hekk irridu nkomplu namlu. Mhux hekk għall-Partit Laburista. Il-partit li llum qed jipprova jpinġi lilu nnifsu para liberali. Per jinsaqsi, fejn kienet il-pożizzjoni tal-Partit Laburista meta ridna niftu l-ekonomija ta' pajjiżna? Fejn kienet il-pożizzjoni laburista, liberali tal-Partit Laburista meta ridna liberalizzaw is-settur tas-saħħa? Fejn kienet il-pożizzjoni liberali tal-Partit Laburista fuq l-edukazzjoni, fuq ix-xandir, meta ridna ninaqdu mal-Ewropa, fuq l-Euro? Fejn il-pożizzjoni liberali tal-Partit Laburista fuq ir-refuġjati? Fuq kollox, fejn hi il-pożizzjoni liberali tal-Partit Laburista fuq id-divorzju ma kellux il-kuraġġ li jieħu pożizzjoni? Sur President, mhux biss il-partit però li għaddej mument importanti. Daqstan tieħor il-Gvern tagħna immexxi minn dan il-partit għaddej minn żmien importanti. L-ekonomija tagħna minkejja l-isfidi kbar li qegħdin niffaċċjaw internazzjonalment għaddejja b'ritmu tajjeb ħafna. Ix-xogħol li għalina jibqa' ċavetta tal-progress ma naqqas. Iżda, kif qal Sew Tonio, l-isfidi jibqgħu huma kbar. Il-Gvern għalhekk irid jibqa' affukat sabiex jottieni dawn ir-riżultati u sabiex jibqa' affukat irid ikollna partit maqut u aġġornat. Hekk wara kollox jixraqlu dan il-poplu. Sur President, Gvern immexxi mill-Partit Nazzjonalista baqalu sentejn li fihom irid ikompli iwettaq il-mandat ta' dan il-poplu. Il-partit irid juża dawn is-sentejn sabiex meta niġu għall-appuntament elettorali li jmiss jkun ħaġa waħda ma' ħsieb għall-poplu u man-nies. Jekk jiġri hekk, allura jiena għandi fiduċja li jerġa' jaraf min tassew għandu l-kapaċità biex ikompli jgwida dan il-pajjiż lejn aktar suċċess u l-bidla li l-progress iġġib magħha. Il-bidla f'dan il-pajjiż dejjem saret bis-saħħa ta' dan il-partit u mhux minkejja dan il-partit. Qatt ma bżajna mill-bidla. Hekk dejjem kien u aħna l-kol preżenti llum għandna responsabilità nassiguraw li hekk għandu jibqa'. Grazzi. Grazzi Mario.